F'Jannar li għadda n-numru ta' persuni qiegħda reġa' naqas fuq ix-xahar ta' qabel u issa jgħod għal 2675. Dan skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Jirriżulta li fuq ix-xahar ta' qabel in-numru ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol naqas b'100 persuna. Skont l-istatistika tal-NSO naqsu n-nies jirreġistraw għax-xogħol għal inqas minn 21 ġimgħa u anki dawk li kienu ilhom jirreġistraw għax-xogħol bejn 21 ġimgħa u sena. Il-qatt fost iż-żgħażagħ naqas ukoll. Il-qatt ilu jonqos mix-xahar ta' Ġunju wara li kienet laqtitna l-imxija u issa jinsab kważi fl-istess livell ta' qabel faqqet il-pandemija. Dan ifisser li għat minn xahar konsekuttiv naqas il-qatt. Filwaqt li f'Mejju l-ammont ta' nies jirreġistraw kien ta' 4409, sal-aħħar l-ewwel xahar ta' din is-sena in-numru ta' dawk ifittxu xogħol naqas b'1734. Intant fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abella nnota kif minn Mejju li għadda il-qatt niżel b'2 terzi u f'Għawdex naqas b'80%. Qal li f'pandemija grazzi għal Tim Malta il-qatt huwa terz ta' dak li kien f'Marzu tal-2013.